Mark Anthony Sammut wieħed mid-deputati estremisti tal-Oppożizzjoni inqabad ukoll konflitt ta' interess faċċat billi juża l-pożizzjoni tiegħu fl-ogħla istituzzjoni biex jaġevola l-klijentela privata tiegħu. Fil-fatt uża l-privileġġ parlamentari li għandu biex jistaqsi dwar tender li jinvolvi kumpanija li kien jirrappreżenta legalment. F'attività illeċita diġà nqabad iżjed minn darba l-eks kap Nazzjonalista Adrian Delia b'mistoqsijiet lill-Ministru għall-Ambjent Miriam Dalli. Fil-Parlament iżda d-deputat tal-Establishment Nazzjonalista Mark Anthony Sammut staqsa lill-Ministru dwar tender għal traffic lights li kien inħareġ lura fl-2014. Għal dan it-tender kienet interessata l-kumpanija Firetech Cross TLS li kienet rappreżentata minn Sammut, miegħu bħala rappreżentant legali kien hemm ukoll dak bl-istess vizzju Adrian Delia. Wara li r-riżultat dan tender ma natax li l-kumpanija rappreżentata miż-żewġ deputati ta' żewġ fazzjonijiet differenti tal-Partit Nazzjonalista u sar appell mad-Dipartiment tal-Kuntratti, Sammut tal-darba 2-3 uża l-fiduċja elettorali għal gwadan personali tiegħu. Dwar dan One News staqsa lid-Deputat Nazzjonalista li skontu ma kien hemm xejn ħażin. M'hemmx konflitti ta' interess. Iżda l-verità hi mod ieħor, tant li anke l-Ministru Boni tiffaċċjat bil-mistoqsijiet ta' Sammut espona tali konflitt ta' interess li għandu d-Deputat Nazzjonalista. Ippressat mill-ġurnalist, id-Deputat Nazzjonalista spiċċa jikkonferma li hu kien rappreżentant ta' din il-kumpanija. Rappreżentanza inti Le, laqqas xejn. Jiena kont kontrattjat minn kumpanija f'dak it-tender ta' xar snin. Evażiv Sammut daħal il-Parlament jgħid li m'hemm xejn ħażin. Taħseb li sewwa li jaċċettabbli? Ma mhijiex. M'hemm l-ebda interess ilu 10 snin li nagħlaq. Fl-aħħar jiem Adrian Delia nkixef juża l-privileġġ parlamentari biex jistaqsi dwar kwistjoni li tinvolvi l-klijenti tiegħu li qed joġġezzjonaw fuq tender li ngħata mill-Ene Malta. Hu kien ukoll qabad ma' kwistjoni dwar l-impjant tal-Waste to Energy mill-Whale Surf wara l-konsorzju li kien rappreżentant tiegħu ippreżenta li jirbaħ it-tender hu b'offerta li kienet tiswa lill-pajjiż mal-200 miljun euro iżjed. Dwar dan il-każ għaddejja investigazzjoni mill-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika għall-Prim Imħallef Emeritu Joseph Azzopardi fuq talba tal-membru parlamentari Clayton Bartolo.